Jekk qed tkun ma tiflaħx ta' spiss, jew forsi qed tħossok illi qed tkun biktar tensjoni minn qatt qabel, forsi anke tħoss illi tensjoni jisa qed tieħu l-forma ta' ansjetà, forsi ansjetà anke x'daqra qawwija. Naturalment jista' jkun li inti mort tieħu anke parir ta' tabib, u naturalment m'għamilx ħażin. U jista' jkun li dawn l-erba' mistoqsijiet it-tabib forsi kemm għax għadu ma jafekx ħafna, u forsi għax anka ngħidwa kif inhi, ikollhom ħafna nies jistennew, allura ma jistax jelabora daqskemm jixtieq, forsi dawn l-erba' mistoqsijiet għadu ma taqsihomlokx. U dawn nixtieqkom tistaqsuha lilkom infuskom. Number 1, kemm qed torqod bil-lejl? Studji sabu illi jekk norqdu tal-inqas 7 sigħat, iċ-ċans li l-immune system tagħna tkun aktar b'saħħitha biex tiġilet il-mart u biex tiġilet anka ċertu ansjetà u tensjoni żejda ħajimprovja ħafna. Mela, saqsilek innifsek kemm qed norqod bil-lejl. Waħda. Number 2, kemm qed tagħmel exercise? Naturalment min jafni tafu li nkollu nitkellem fuq l-exercise fuq x'l-aħjar ikellim mal-exercise eċetera eċetera. Kemm qed tagħmel exercise huwa rakkomandat illi anka attenzjoni għall-ansjetà, anka għal min normalment ibati minn sintomi aktar serji bħal pereżempju depression, illi rridu nsibu tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa tal-anqas nofsija kuljum. Terġgħu tajt idealment li nkunu attivi ta' kuljum. Għalli mux bil-forsi nsejħulu exercise, iġifiri li inti tmur bil-forsi xi studio ma' grupp ta' nies oħrajn, imma li tal-inqas inti ta' kuljum qed tiċċaqlaq xi ftit jew wisq, dak huwa importanti. Mela t-tieni mistoqsija, kemm qed nagħmel exercise ta' kuljum? Jew inkella ta' fil-ġimgħa ħanpoġġu hekk. Number 3, kemm qed tixrob ilma? Tiskanta kemm hawn nies illi jgħixu ħajjithom letteralment dehydrated. U dehydrated ta' mhux jiġifieri li ħanispiċċa bil-fors l-isptar bidrib, imma nistgħu nkunu dehydrated u mingħajr ma nkunu forsi daqshekk ewer. Fost l-affarijiet li nistgħu niċċekkjaw huwa illi jekk naraw li l-pipi tagħna hija skura ħafna u f'xi każijiet forsi anke tinten, dak diġà jkun daqsxejn indicator illi possibilment inti dehydrated. Naturalment jista' jkun hemm fatturi oħrajn illi minħabba fihom il-pipi qed tidher u tinxtammek. Però sintom ieħor ukoll huwa l-insien, jekk intom fil-mera tagħkom taraw ilsilkom huwa daqsxejn bajdani, dak huwa sinjali ħorċar illi intom dehydrated. Tipikament huwa rekomandat li nxorbu madwar 2 litri ta' ilma kuljum. Mela t-tielet mistoqsija jiena kemm qed nixrob ilma ta' kuljum. Mistoqsija oħra importanti, x'jiena nagħmel apparti l-irqad biex nikkalma u biex nirrilassa. Insibu min pereżempju wara ġurnata xogħol imur u jisma' pereżempju ħafna mużika li hija iktar storbjuża. Forsi wara ġurnata xogħol tiltaqa' man-nies inti terġa' toħroġ u tiltaqa' ma' iktar nies u iktar storbju. Naturalment nista' nifhem li forsi dak huwa il-pjaċir tiegħek, però jekk di qed issir ta' spiss, ta' min tikkunsidra illi jkun hemm anke ġranet, forsi speċjalment anke fil-weekend li tajt isma' jiena ħanagħmel xi ħaġa iktar relaxed. Ħammur pereżempju fin-natura nimxi, ħammur għal mod tal-kelma xi masaġġ, xi spa. Ħanagħmel xi ħaġa illi tgħin li ġismi jikkalma flok ma nibqa' nistimulah b'affarijiet bħal mużika, iktar alkohol, iktar ajjat u iktar storbju. Mela l-aħħar mistoqsija hija jekk jiena qed nagħti ħafna enerġija matul il-ġurnata. X'qiegħed nieħu lura fejn tidħol il-kalma? X'qed nagħmel biex nirrilassa? Dawn l-erba' mistoqsijiet għandkom jgħinukom biex jekk il-bambin irid innaqsu kemm il-darba timirdu jekk Alla jrid u forsi jekk intom għandkom anke sintomi ta' ansjetà kif tkellimna u ta' forsi issues anke psikoloġiċi dawn l-affarijiet nemmen ħafna li saw jgħinukom. Niltaqgħu.